Filgħodu aħna insellmu lil xulxin. Il-kbar isellmu kif ikunu mdorrijin fil-familji tagħhom min jgħid bonġu, l-odwa tajba jew good morning. Iż-żgħar isellmu bil-mod tagħhom. Fil-pajjiżi differenti hemm varjetà ta' kif in-nies isellmu lil xulxin meta jiltaqgħu, insemmu ftit minnhom. Fl-Indja jaqdu idejhom qudiemhom u jbaxxu rashom bil-mod lejn min qed isellmu filwaqt li jgħidu namaste li tfisser welcome. Fit-Tajlandja daħlet sew it-tislima msemmija Waj. Jawguraw lil xulxin il-jum it-tajjeb billi jaqdu idejhom palma ma' palma u jagħmlu mkien b'rashom b'ċertu grazzja. Din il-prattika mifruxa fost il-Musulmani in ġenerali, issir billi jħabbtu bil-mod fuq qalbhom biex juru r-rispett lejn il-persuna l-oħra. Il-Malażjani jagħmluha ftit differenti, b'idejhom miftuħa filwaqt li jinklinaw ftit il-quddiem. It-tislima tal-minkeb ġiet mill-Afrika u daħlet biex inaqsu l-kuntatt minħabba il-marda tal-Ebola. Isellmu billi jagħtu daqqa żgħira bil-minkeb lil xulxin. Dan il-ġest li jidher xi ftit goff beda miċ-Ċina minħabba il-marda tal-COVID-19. Issir billi iħabbtu ż-żarbun ma' xulxin u ġest li noġob tant li daħal fil-moda tat-TikTok. Tiġina f'moħħna t-tislima kif jgħiduha bl-Arbi. Assalamu alaikum u l-lut, Shalom Aleikem. Kemm jixbħu kif aħna nsellmu lil xulxin meta ngħidu il-paċi magħkom. Mulej, inti sellimt lil ħbieb tiegħek b'dan il-kliem, il-paċi magħkom. Inti xtaqt li aħna nkunu kalmi, ferħanin u b'qalb kwieta. Għalhekk li llum fit-talba tiegħi jiena nilqa' l-paċi tiegħek. Mulej, ejni biex inwassal din il-paċi lil dawk kollha li niltaqa' magħhom. Amen.